Il-Partit Nazzjonalista qed jieħu azzjonijiet konkreti biex ikun investigat l-iskandlu tal-flyovers tal-Marsa. Dan wara l-allegazzjoni li Jorgen Fenech kien involut fil-proġett tal-flyovers tal-Marsa u kellu jdaħħal fil-but ma' 2 miljun euro. Kmin il-ġimgħa filgħodu l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ġustizzja Kerr Aquilina ressaq talba quddiem l-Uffiċċju kontra l-Korruzzjoni biex jidħol f'dan il-każ serju u jinvestiga. Qed nagħmlu din it-talba għaliex mill-istorja li ppubblikat is-Sunday Times jirriżulta li saret komunikazzjoni li semma it-tixħim u li semma il-mod kif dan it-tender jingħata lill-kumpanija Torka u mbagħad ġie assenjat lill-kumpanija Maltija li fiha hemm involut persuna ta' nazzjonalità Torka. Min-naħa tiegħu id-deputat u chairman tal-PAC Derin Karabot flimkien ma' deputati David Aġuż u Graham Bencini talbu lill awditur ġenerali wkoll biex issir investigazzjoni dwar il-fatti marbuta ma' dan l-iskandlu. Il-Partit Nazzjonalista talab illi ssir investigazzjoni dwar il-proġett u n-negozjati illi saru jekk kienx proċess ġust kif il-Gvern għażel il-kumpanija Torka meta ġiet infurmata din il-kumpanija jekk kienx hemm ftehim fuq iż-2 miljun euro li kellhom jgħaddu lil Jorgen Fenech u jekk setax il-Gvern jaqbad u jassenja kuntratt ta' 4 miljun euro lil din il-kumpanija mingħajr esperjenza. Għamilna dawn it-talbiet sabiex naraw illi n-nefqa tal-Gvern tkun waħda korretta li ssir bid-due diligence kif suppost u kif fl-aħħar mill-aħħar nippretendu li jsir b'interess pubbliku. L-Oppożizzjoni qed tagħmel ix-xogħol tagħha sabiex nassiguraw li l-flus tal-poplu jintefqu kif suppost u għand min ħaqqu. Id-deputatu membru tal-PAC Graham Bencini min-naħa tiegħu qal li dan huwa każ ieħor ta' proċess vizzjat u għalhekk id-dmir tal-PAC hu li jara li l-flus tal-poplu jintużaw b'mod responsabbli. Pal-membri tal-PAC, ix-xogħol u dover tagħna huwa li nsiguraw li l-fondi pubbliċi u l-għotjiet tal-Gvern għal tenders pubbliċi jsiru b'mod ġust għal kulħadd. Marija Francalanza, Net News.